L-Unjoni Ewropea hija parti mill-ħajja tagħna, tiddetermina ċerti liġijiet u deċiżjonijiet meħuda fi Brussell jolqtu lil kull ċittadin. Iżda kultant jinħass li m'hemmx biżżejjed tarif dwar is-suġġett. Għalhekk l-għalliema fl-iskejjel kollha ta' madwar Malta u Għawdex se jibbenefikaw minn tarif interattiv dwar l-Unjoni Ewropea. Dan forma ta' DVD li fih 4 taqsimiet. Dawn jitrattaw l-istorja tal-Unjoni Ewropea, is-sem ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, kif taħdem l-istess Unjoni u kif l-Unjoni Ewropea taffettwa l-ħajja ta' kuljum tagħna l-Maltin. Aspetti li huma partikolarment dwar Malta u li ma ssibhomx fi kwalunkwe sors ieħor. Il-kap tal-Musek Vanni Xwiereb fisser kif permezz ta' din l-għodda l-informazzjoni hija miġbura f'sors wieħed u b'differenza. Nasib għatfall l-ekki jedi għalex, nasib hija xi forma, hija forma tal-oba u kollu. Allura, it-tfal li huma wkoll jużi minnhom infushom ikunu jistgħu jgħaddu minn parti għall-oħra u nisperaw li hemmhekk huma ovvjament jiġbru t-tarif waqt li huma għaddejjin f'dan il-vjaġġ. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli saħqet fuq l-importanza ta' inizjattivi bħal dawn li waslu biex it-tfal u żgħażagħ ikunu aktar konxji ta' realtà li qed jgħixu fiha u jsiru aktar jafu dwar id-drittijiet u l-obbligi tagħhom bħala ċittadini Maltin u tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo semma kif wara s-subija ta' pajjiżna l-Unjoni Ewropea ma baqgħetx titqies bħala realtà barranija. Żied jgħid li żgħażagħ għadhom ma ħadux biżżejjed l-opportunitajiet li toffri l-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-edukazzjoni, studji u xogħol barra minn xtutna. Intant fil-ġranet li ġejjin dan id-DVD se jkun qiegħed jitqassam lill-għalliema fl-iskejjel primarji u sekondarji kollha f'Malta u f'Għawdex.